Forse la Tobidu, Albin, il Rabà, l'Alian, la Marbuta, ma l'Espirito di San Paolo, ninsat kun l-ħar wahda għal-istazzjoni, la dubju għan ta' għu ktar tard, nirreli ġaftemna ximkien ġurnata stess għal-iddew, ma nafx. Meta għadna ġurnata, jinn ninsa ġurnata, għarxi kbira, mbatt narħu nafżawkom, meta narġu nibdew, mandi ħafna materjal, hemm ħafna affarijiet sbieħ li telqina fuq San Pawl. Huwa ħafna importanti li tifhem dak li qed jgħid San Pawl għaliex San Pawl huwa importanti ħafna fil-parti nisranija tal-Bibja u allura hemm tliet kwarti fuq u biss dan bniena dak kollu li aħna nemmnu fuq. Il-Vanġeli ħaf bla dubju huwa importanti ħafna. Imma Pawlu tagħna t-teoloġija, tagħna l-mentalità, tagħna l-viżjoni ta' kif inħassu lejn l-vittri tijaw u kol il-motti fiqet jikteb. Hemm introduzzjoni li għadna li għam bżon nibdibaw nifmu kif naqrawhom dawn l-vittri imma huma importanti ħafna. Għalhekk se nibdaw bħal sortu nibda b'talba u talba dejjem qed noħodha biċċa żgħira mill-vittri tijaw. Se nagħmlu l-ewwel parti tal-lum jew it-talba tal-lum mill-ewwel ittra li tessalaw kien kapitlu 5 versi minn 23-28. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu għamen. U għalla taslim għaddiskom f'kollox u jżomkom sħab la mit-tifsa fil-Spiritu, fil-Ruħ u fil-ġisem. Sama jiġi sidna Ġesu Kristu. Fidil u għalla li seħilkom u huwa jagħmel dan. L-aħwa tolbu kollha lina. Sallu għall-aħwa kollha b'ewsa qaddisa. Bil-qawwa kollha nitlobkom f'ġieħ il-mulej illi taqraw din l-ittra lill-aħwa kollha. Mal-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom. Amen. Bdejt b'din il-talba għaliex fiha hemm għażdak il-vers li jitkellem dwar dak li jissejjaħ l-antropoloġija ta' Pawlu. Jien meta tkellem kelma tqila tagħna nispjega bżgħax. X'inhi l-antropoloġija ta' Pawlu, ġifieri id-definizzjoni tiegħu ta' bniedem, xinu bniedem? Dik antropologija, xinu bniedem? U għal Pawlu, il-bniedem huwa ġisem, ruħ u spirtu. U xtaqt nibda minn din il-talba u bindan għaliex ħafna minna żgur għandna definizzjoni żbaljata ta' xinu l-bniedem. Aħna għandna definizzjoni, għannuża kelma oħra, platonika, kien hemm filosofu Platun jew Plato, illi daħal kien ħafna qawwi fil-filosofija eżattament wara li kitbet il-Bibja. U allura kellu influenza kbira fuq San Tomas, fuq Sant'Agostin qabel, u allura speċjalment Sant'Agostin. Allura bdejna naqraw lil San Pawl bil-mentalità u bin-nuċċali ta' dan il-filosofu. Anke sal-lum għadha aħna għadna nitkellmu dwar xinu l-bniedem, il-bniedem huwa ruħ u ġisem. Biss. U dan dak li ħan nitkellmu fuq il-lejla. Tajjeb aħna dejjem rajna l-San Pawl f'dan id-dawl ta' bniedem bħala ruħ u ġisem biss, jew ġisem u spirtu. U din id-diviżjoni dualistika, duo, tnejn, dualistika, baqgħet magħna sal-lum. U għalkemm anka Pawlu jsemmihom dawn it-tnejn, ta' ġifieri se nipprova nispjegalkom li l-fema tiegħu hi ħafna differenti minn dak li waslilna biex nifhmu anke llum. Din mhix biss problema filosofika ta' termini, kif tiddiskrivi t-termini, imma hi aktar minn hekk kif sar naraw għax għalina waħda saret tajba u l-oħra saret ħażina. Ir-ruħ hija tajba fil-waqt li l-ġisem huwa ħażin. Mhux vera qed naħdu? Mhux hekk dejjem fimna aħna. Allura rridu nikbru fl-ispirtu u ma rridu nrażnu l-ġisem. Hekk dejjem taqalulna u dejjem hekk ġib pritkat. Ma da mhux eżattament x'qed jgħid Pawlu u jekk ma nafux x'qed jgħid Pawlu nibqgħu ninterpretawh u nifhmu kif għandna f'moħħna aħna. Jekk din il-fema tagħkom li probabbli hekk hi tal-ġisem u r-ruħ, allura mhux ħadd ifhem dak li qed taqra ma tiġi biex taqra qabel ma bdejna kienu qed tgħidu li kemm hu diffiċli taqra litra sħiħa u tifhem di litra għaliex mhux daqshekk sempliċi
U żgur mhux sempliċi, miktuba 2000 sena ilu, ta' mentalità differenti, b'lingwa differenti, anke jekk taqra bil-Malti, ukoll mhux ħadd ifhimha bil-mod ta' kif inkitbet minn Pawlu stess. Dawn it-termini jużhom Pawlu u allura huma importanti, importanti li nifhmuhom. U koll ipoġġihom ta' fuq xabat ta' żewġ binari, u meta aħna npoġġu idejat fuq żewġ binari kif kont qed ngħid, naqblu ma' waħda u nixħdu l-oħra. Il-lejla se nipprova nispjega għandi ħafna x'ngħid għandhom naqra naħseb il-lejla, imma l-mini l-aħħar laqgħa. Għandi ħafna x'nispjega fuq kif mhux il-ġisem li jrid imut, imma dak li hu falz fija, dak li huwa illużjoni fija. Ħan nirrepeti dawn u nispera sasi oħra l-inqas bejn ieħor se tidħol f'moħħkom dak li qed ngħid. Ukoll li hemm anke ħafna falsiżmu u illużjoni anke f'dak li hu spirtu ta' se ċertu punt. Imma hemm ħafna verità f'kollox. Allura qed nieħdu eżempju, qed nieħdu eżempju ħalqra biċċa żgħira mill-Galatin, kapitlu 5 vers 16 u 18. Jien ngħidilkom, imxu fl-ispirtu u taqgħux fil-passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu huwa kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxilkom l-ispirtu, m'intomx taħt il-liġi. Kif ħadd ifhem? Diskors bħal dan. X'qed jgħid? X'inhu l-ġisem mela? U x'inhu l-ispirtu? Id-differenza mhix il-ġisem tagħna dan u l-ispirtu tagħna, imma ħanibda nispjega b'mod ġenerali ħafna. Imma dak li huwa vera fija u dak li huwa falz fija. Għatma fimmiħen, għax tużal kelma ġisem, ma tiġi f'moħħok dawn l-affarijiet. X'inhi d-differenza ħanajda bl-Ingliż bejn it-true self u l-false self. Hemm dak li hu falz fija ma dak li hu vera fija. Dak li hu falz u dan il-jien indipendenti, il-jien iż-żgħir, il-jien li naħseb jien li jien. Il-jien li jien naħseb li jien. Dak li għandi f'moħħi hawnhekk min jien jien. Dan huwa l-mentalità ta' individwaliżmu li hu qawwa ħafna llum. Meta nifhmu x'inhu l-ispirtu, se nispjegawhom naqra ħjar ta' għadni qed nintroduċi. Meta nifhmu x'inhu l-ispirtu, dan l-individwaliżmu jaqa' kollu. L-ispirtu m'għandux x'jaqsam ma' l-ispirtu ta' Alla jew l-Ispirtu Santu. L-idea ta' Alla missier ibn l-Ispirtu Santu kienet mhix ċara bħalma jellum tfiż minn San Pawlu, right? Meta kien juża kelma spirtu, kien qiegħed jitkellem fuq, kien qed nitkellmu fuq l-ieħor wa l-jien iż-żgħir, naħa nitkellem fuq l-jien il-kbir, dak li hu vera. Il-jien il-farz huwa jien żgħir. U l-ispirtu jien vera u dak li naf li jien wara li niltaqa' ma' Alla. Il-ġisem u l-jien falz, dak li naħseb jien li jien. Mhux dak li jaħseb Alla li jien jien. Ħanibni naqra naqra, ħan nirrepeti ħafna, mhux daqshekk faċli dak li qed ngħid. Imma tagħmel differenza kollha jekk fl-aħħar tad-diskors tal-lejla tkunu fimtu x'qed nipprova ngħid. Għalhekk Pawlu jgħid, semmejn jgħid diġà darba oħra, mhux jien aktar ngħix, mhux aktar jien li ngħix, imma Kristu jgħix fija. Jien il-falz mejjed. Wara li jiġri dan, jien, il-jien l-esperienza minn jien huwa differenti ħafna. Għax hu dak li jien falla. Jew kif jgħid fl-ittra l-Kolossin, aħna moħbijin ma' Kristu falla. Terminu sabiħ, tama li jibda jinftijem, naqra da' diskors, imma nerġa' ngħidilkom titfixklux, mhux daqshekk faċli, jridu nirrepetu ħafna biex naslu ħanifhmu dan it-termini, dan id-diskors. Meta din issir esperjenza fik kienet differenti. Mhux issir aktar qaddisa jew qaddis, pjetus aktar obbedjenti għal-liġi,
is-sir tal-Knisja kif ngħidu aktar reliġjuża jew aktar reliġjuż. Anzi għal Pawlu dan jista' jfixklek milli tagħmel bidla sħiħa. Fil-fatt dan it-tip ta' mentalità tipprova tobdi u tkun iktar tal-Knisja u tkun sa Pawl juża għandu kelma biex juża terminu ta' dan u jista' jaħlu bil-kelma liġi. Meta juża kelma liġi qed jirreferi għal dawk in-nies illi moħħom biex jgħodu attenti ħalli jkunu qaddisin qudiem l-oħrajn. Meta tuża l-kelma liġi, ifhem dak li hu falz, tipprova timpressjona b'affarijiet oħrajn. Dak trid tifhem bil-kelma liġi ta' San Pawl. Imma llum mhux ħalli tkellmu fuq il-liġi. Għal Pawlu xi ħaġa trid tmut biex xi ħaġa oħra tista' tgħix. Allura importanti ħafna li aħna nifhmu dan il-kliem sew. Dawn it-termini importanti ta' ġisem u ruħ, jew ġisem u spirtu. U ma' importanti ħafna li nifhmuha. X'iri timur jitla, x'iri timut? U x'iri tgħix? Mistoqsija tajba. Nkella nkunu qed nagħmlu ġlieda fuq l-art ħażina. Kif ħafna minna jagħmlu. Id-differenza bejn ġisem u ruħ jew ġisem u spirtu hija tant qawwija u għamilni hija tant ħafna ħażina li ħafna minna nħossu li nafusna ħafna ħażina u li ġdar ġisem ħażin. U għanna ħtija kbira, għanna mistħija insapportabli kważi ħabba ta' ġisimna. Ħafna mill-ħtija tagħna ifu waħsbu għajtu li ġvera. Ħafna mill-ħtija tagħna hi marbuta mal-ġisem. Mad-nubiet tal-ġisem. Dak li sejħulhom nubiet tal-ġisem. Ma dak li naħna nagħmlu permezz tal-ġisem. Ħafna mill-ikbaħtijiet li għandna f'ħajjitna huma fuq hekk. U ħasra Pawlu ma kienx qed jitkellem xejn fuq dan. Allura importanti ħafna illi nifhmu eżatt Pawlu x'qed jipprova jgħid. Mela għandna nirrepeti ħafna drabi hekk biex termini differenti jew bikliem differenti. Mela għandna l-vera jien, il-jien vera u l-jien fals. L-ispirtu u l-ġisem. Biex iċċara dan, meta jitkellem fuq il-kelma ġisem, Pawlu juża kelma partikolari, il-kelma bil-Grik, right? Għax importanti, saħfi ħafifa, għen nibqaw niftakru għom da' żewġ kelmi li ħarajt issa, żewġ kelmi biss ħarajt. Sarks, il-kelma sarks huwa hija l-kelma li Pawlu juża għal dak li qed jirreferi għalih kontra l-ispirtu hemm il-ġisem, hemm sarks. Bl-Ingliż jagħmlu daqsxejn differenza, dan is-sarks jittraduċuha bil-kelma flesh. Imbagħad hemm kelma oħra li tirreferi għal dan ġisimna, il-ġisem uman, tad-demm u l-laħam. Din il-kelma li jintuża bil-Grieki hija kelma soma. Soma tfisser ġisimna. Da li weġġej nigges u li kultant ikun b'saħħtu, kultant ikun marit, kultant jiġak, dak huwa ġisem, il-ġisem, soma. Imma meta qed jitkellem fuq dan diskors, Pawlu qatt ma juża kelma soma li tiġi tradotta bil-Malti ġisem, imma juża l-kelma sarks li tiġi tradotta bil-Malti ġisem. U allura mhux dak xejn nitfixklu. Ħafna tfixkile. Għalhekk ngħidilkom tridu taqraw bil-oriġinal biex tifhem sew. Tistudja naqra xi bod termini Grieg stess biex tifhem. Mela meta juża l-kelma sarks, kif qed juża f'dar każijiet, mhux qiegħed jirreferi għal ġisimna, imma qiegħed jirreferi għal dan il-jien maqbud fija nnifsi. Il-jien li mhux qed jara sew. Il-jien li mhux qed jara ċar. Li jagħmel propju ġdid Pawlu, speċjalment fil-ittra lill-Galatin, nillum sa jgħidilkom aqraw l-ittra lill-Galatin jew l-ittra lill-Rumani. It-tnejn jitkellmu ħafna minn din il-kelma sarks, it-tnejn huma diffiċli ħafna, forsi r-Rumani qal minn il-Galatin, imma qasna fliha minnhom hija vera qal minn oħra, ġi tqal. Mhux biex tifhmuha, maqruh biex tibdew taffamiljarizzaw ruhkom mad-diskors ta' Pawlu. Imma taqra l-ittra mhux taqra jew kellha morru sibu l-partijiet fejn jitkellmu dwar il-ġisem. Ħalli tinfhmu. Issa bil-Malti hemm kelma dejjem hemm il-kelma ġisem u din titajt imma dan mhux qed jitkellem fuq ġisem, qed jitkellem fuq
dan sarks, dak illi huwa kontra l-ispirtu. U ħafna minna in ħafna minna tmur kontra l-ġisem, kif tmur kontra l-ġisem? Billi tobdil kmandamenti, ma li bekk tobdil kmandamenti tmur kontra l-ġisem. Ħafna minna għandna dil-mentalità, ma dan mhux dak li qed jgħid Pawlu ta'. Anzi, għal Pawlu daħel taħin. Iqgħod tiġġieled miegħek ma' ġismek biex tipprova tikkontrollah. Għal Pawlu dan ħela taħin. Mhux hekk pritkawlna lilna ma tkollna żgħar. Il-liġi tagħtik l-informazzjoni li jekk tagħmel hekk, ħatħossok ħażin, arrajt vera. Imma l-liġi ma ġibx trasformazzjoni. U Pawlu jinteressah li inti tinbidel, mhux li inti tikkontrolla. Le, għal Pawlu jinteressah int tinbidel. U f'din Pawlu huwa ġenju spirituali. Huwa rivoluzzjonarju fejn tidħol l-ispiritwalità. U kieku jaf illum wara fl-2000 sena kif miskien bidilnielu dak li qal fuq dan mhux qatt ma jitħallef magħna l-insara. Qas biss ħajt inna tom parti minni. Għax aħna mhux qed nemmnu lilu, aħna qed nemmna lill-filosofu Platon u interpretajna l-kliemu fid-dualizmu tal-filosofu Platon u għadna mill-ġisem tagħna ħażin dal-ġisem insawtuh bdejna nkansawtu ġisimna għax ħsibna nifhimna San Pawl, spiċċajna nsawtu ġisimna forsi siru xi naqra qad nisin. Ara naqra fejn morna kemm żbaljajna l-Pawlu stess u kemm għajna nipplitkaw għandna qas snin għadhom jipplitkaw fuq dal-livell. U kontra t-teologija li aktar ma nobdu l-liġijiet u l-kmandamenti, aktar ser insiru għaddisin. U aktar ser nasru ġenna malajr. Pawlu mux jek jahme. Isna, għetni telaw tarġa lejn il-ġenna, bħafna fari tajb li namlu, blop li tajba taħna, b'dak li namlu tajje, billi nobdu, per eżempju. U jibud jibiddel kompletament dan. U jgħid, ma tasal xantalla billi tagħmel dak li hu tajjeb. Imma jgħid, tasal antalla ġi toqrob lejn Alla b'dak li hu tajjeb. Le, Alla bat li l-libnu biex jiġi għandek hu. Għandek xafet mur inti. U bat blilu nnifsu għandek. U bat li l-libnu stess għandek. Tox tagħmel affarijiet tajbin biex telsaq lejh. Resaq uġi ġew viċini ħafna. U stess. Dan il-maqlub ta' dak li ħafna drabi t-prezentalna r-reliġjoni. U għalla li jieħu l-inizjattiva u jiġi. U għalla li jimla l-vojt bejnietna, bejna u bejnu. U għalla li res ekleħ. Mux bil-maqlub. Int, t-tamer ta' affarijiet biex tersaq li għalla. Un bat għedma t-istax t-qarbin ibbidnub, un għadna bat t-nub għalla jgħata minn u t-tentadna tant affarijiet illi morru direttament kontra il-mentalità ta' Pawlu. U ma nax meta ħan nibdew ninterpretaw il-Pawlu fi sew u ma tenibdew nitlitkaw il-Pawlu sew. Iż-żaza jitilqu, għax iż-żaza għattajdilom, ma tistax tkun bniedem bġismek hekk f'kollok entużjażmu, allura aħi aħja ma nisma' xejn. Nitlaq lem ma niġi qatle għax intu qed tipplitkaw kontra dak li nħossu huwa tajjeb. Kristu huwa dak li jagħmel dan kollu, għalhekk Kristu għal bidu u tmiem l-alfa u l-omega, għax huwa hu li jagħmel kollox, mhux inti tagħmel xejn ma tagħmel xejn, int ma tista' tagħmel xejn. Meta kont żgħir kont nifhem li jiena irid nagħmel il-parti tiegħi u għal jagħmel il-parti tiegħu. Mhux vera konna nitkellem. Allura jien kont ngħid mela jien nagħmel il-50% u għal jagħmel 50% l-oħra. Imbagħad bdejt nduna mhux qed nirrinexxieli, u mbagħad iktar ma bdejt nikber bdejt ngħid le. Mela Alla jagħmel forsi 70 u jien nagħmel 30. Li tinbidel ir-ratio. Imma issa fi xi ħiti u issa qed naħossni xieħ. Naħseb dak li ngħid qed nagħmel jien forsi nagħmel 2% u Alla jagħmel 98%. Xi darba qabel ma mmut nittama li ngħid Alla jagħmel 100 u jien ma nagħmel xejn nintelaq f'idejja. Aktar ma tersaq lejn l-aħħar l-omega, it-tmiem, aktar tirrealizza li jint ma' mil-ċejn. Speċjalment ma tħares lura. U tinduna li l-liġi ma kienx wisq importanti. Mela, allora xinu dan is-sarks jekk mhux ġisimna?
مش حاجة ماتريالي فيزيكا ملا فموني ملا ميش الساس عندو شي اسم الساس احنا جينا programmati, moħna ġi programmati, dottrinati. L-ukoll darba l-unu żgħu l-kelma ġisem, moħna jmur mal-ewwel sess. Vera? Naf li vera. U tista' tkun parti minn dak li hu fals fija wkoll. Imma ma mhux dak li kellu f'moħħu Pawlu. Meta kif qed jitkellem fuq dak li jien fals, sarks. Mhux dan il-bżonn fiżiku għall-pjaċir, mhux dak. U aktar dwar dak li l-waħed minn l-ewwel psikoloġi Freud jgħidilna meta juża l-kelma jekk xi ħadd studja ikun aħjar ego u id taqgħodu flimkien dan l-ego tiegħi. Din il-parti foj fija li toħloq l-immaġni tiegħi kif jien u tipproteġiha anke jekk mhux vera. Dak hu l-ego. Il-jien mingħajr l-ispirtu. Dan il-jien li huwa ħafna fraġli, li għandu bżonnijiet kbar, nitkellmu nies bżonnijiet speċjali, huwa l-ego li huwa nies huwa persuna jew xi ħaġa bi bżonnijiet speċjali, bi bżonnijiet kbar ħafna, b'ħafna insigurtà assoluta. U li għandu bżonn ħafna tifħir u ħafna ċans kif ngħidu. Tafara għax ma jafx minnu. Għadu għati jipprova jiskopri li l nifsu, jivvinta li l nifsu u jiddefendi li l nifsu. Ħafna nies jiexu fuq dan il-level ta' ħajjen. Għalhekk Pawlu u aħrax fuq dan id-diskors għax jaf li n-nies kollha ta' żmienu kienu maqbuda f'din il-mentalità ta' skarsità. Li jien m'għandix biżejjed, li jien żgħir, jien mhux sew, li jien iż-żgħir fija jrid ħafna attenzjoni, jrid ħafna affermazzjoni. U barra minn alla, barra minn dak li qed tifhem miex għallak dwaris lejk, tibqa' żgħir jew żgħira, bi ħafna bżonnijiet, int fraġli. U jonqsok ħafna. Il-vera jien min jien falla għan introduċi l-għara din ma bat nispiega kartak. Għandu sens kbir ta' abbundanza bil-maqlub. Int ċert li jint ok. Għat t-tkellem jek xie, darba t-tkellem jek inti jien ċert li jina ok. Meta t-iltaqa manis dan il-level ta' għasajja l-għadusija u kol. Dan il-level ta' għadusija vera, ta' rom jiexu liberi jek. Ma jitkaxkrux f'kollox, ma jħassu għom xħazin għal-kummenti tal-oħrajn, min joġobom u min ma joġobom, mux xorta. Ma jħadu xux suċċess, jow l-fallimenti jikontrollaw. Daw kumma nis liberi, fuq dal livell. Niltaqa ma ħafna nis jien però li maġġoranza jiexu skont il-ġisem. Fum il-ġisem dejjem, għat ma nitkellem fuq il-ġisem, dan il-ġisem, ok? Għat nitkellem fuq sarks. Ma nibqa' nuża l-kelma ġisem u nuża l-kelma sarks għaliex meta ħadd taqra użabbaw dak li hemm miktub. U allura min istat importanti tifhmu ċar li meta qed tkellem fuq ġisem mhux qed titkellem fuq ġisemna tademmu l-aħħa imma fuq il-jien ego tiegħi ġa ġewwa sarks. Mhux dwar tagħkom hemm. Li intom tinqabdu minn dan il-ġisem dan is-sarks. Nies li jinqabdu minn dam mhux nies ħżiena. Imma maħkuma minn dan, mhux ħielsa fl-ispirtu. Dan li jien iż-żgħir għalliku mhux ħażin, mhuwiex ħażin, mhux qed itkellmu ħażin. Imma mhux l-ispirtu, mhux ħażin, imma mhux vera, fals. Matul mod tibda tifhmu tabel matul mod nittama. Għax aħna mhux bnedmin umani nippruvaw insiru spiritwali. Ħafna jisak jasmu. Le aħna bil-maqlub ta' aħna spirituali. Imma ma nafux. San Pawl jgħid intom moħbija ma Kristu falla, għarġi nirrepeti. Imma ma tafux. Il-ġewwieli tiegħi u alla. Forsi mbagħad meta tiddejjaq minn dal-falsiżmu fik dan il-jien żgħir li qatt ma tasal miegħu, ma tasal qatt. Imbagħad tibda tfittex minn inti vera. Dan u dak li suppost ir-reliġjon tagħmel
Udana suppost jibda jiġilek intu tikber fleta u koll. Mux għax aħna ħżin, għana ġelajt. Imma xaħadna ma sibniex l-identità tagħna falla. L-identità tiegħi Alla x'jaħseb fuqi. Ma nafux minn aħna. Qal Pawlu x'tagħmel ma qatt importanti. Imma minn int huwa importanti. U int aktar falla mill-li taħseb. Jew ħanbiddel l-aqra. Falla int aktar int mill-li taħseb. Int aktar int vera falla mill-li taħseb. Allura dan li niżżgħir fija jispiċċa jagħmel dak li hu stupidu. Għax jekk ma nafx min jien u għadni m'iniex impressjonat b'dak li jien, għan qod nagħmel ħafna affarijiet, nipprova nipprova ħafna affarijiet. Issa dak li qed ngħidlu jiena hu stupidu, Pawl qal Pawlu huwa stupidu wkoll, aħna seħħulu d-dnub. Imma d-dnub fis-sens ta' Pawlu. Mhux fid-dnub kif għandna f'moħħna id-dnub jitkotra kmandamenti, eċetera. Dak li mhux taġita li kien nifsek. U għal jien fl-illużjoni li għaj minn jien. U għadan il jien żgħir illi ser imut ma ta' mut jiena. Ma l jien ma mmutx. L-illużjoni li għaj ser imut ma ta' mut. Kemm jekk meta titgħammel, issa nitkellmu daqra żgħira, u kemm meta tmut vera. Dak kollu li jien naħseb li jien, allura hu fals, mhux se jidħol il-ġenna, dak mhux se jidħol il-ġenna. Li ħajidħol il-ġenna huwa min jien vera. U minn jien vera għadni ma nafx, għadni qed niskopri, għadni qed niġġieled naraf fija nnifsi. Jista' jkun li jien vera baqara ħafna biex niskopruh, niskoprih, imma żgur li dak kollu li jagħmel lilek, ir-reputazzjoni tiegħek, it-titli, kemm inti der ħelwa, qed tirranġa xagħlek u tiżbaw. U l-image tiegħek dak kollu jispiċċa. Ma ma taħdux miegħek. Dan l-suppost imut, meta semma jiġa titgħammel. Il-Mahmudija San Pawl għandu teoloġija enormi dwar il-Mahmudija għalfejn għax dini għall-qofol tal-Mahmudija il-mewta ta' dan is-sarks ta' dan il-ġisem. Meta jitkellem fuq il-bniedem il-qadim, qed jitkellem fuq il-bniedem imkaxkar minn din l-illużjoni, minn din il-falsità. Dan il-bniedem fals fejk irid imut. Dan il-bniedem tal-illużjoni li għandek, dan il-jien żgħir fija, irid imut. Dak illi jagħmel il-Mahmudija vera, għalhekk għattilkom l-aħħar darba titgħammel baby. X'ħa tagħmel imbagħad wara fuq da, wara. Ma tifhem xejn da. Isimgħu l-ittra lir-Rumani kapitlu 6. Ma tafux li aħna l-kol tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu, mitna miegħu ġifieri, intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-Mahmudija. Sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Mhux għadej ħajja ġdida, kontna ħafna nubiet ma għandix nagħmel nubiet. Le, mhux dik ma għandux jaqsam ċejja dik. Li jiena kont maqbud minn ħafna illużjoni bla sejjer, u jien miskin jien għaliex qalu fuqi u jien mhix jinteressani xi jgħidu. Jien rajt fi Kristu, din hija l-ħajja ġdida. Ankompli naqra. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu fil-mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tas-sarks tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub. Ara jsejjaħlu il-ġisem ta' dnub. Mhux il-ġisem ta' dnub ta' sess, ma għandux x'jaqsam, rajt il-ġisem ta' dnub, jiġifieri li jaħasra jien dak li naħseb f'moħħi minn jien. Dak li jien maqbud f'dawn l-idea bla sens. Sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub, u għal San Pawl id-dnub mhuwiex l-atti tagħna kontra l-10 kmandamenti. Ma kienx jeżistu l-10 kmandamenti f'moħħu bħalma jeżistu tal-lum ta' aħna dew mal kmandamenti 10, dawk ma jeżistux fil-boħħ ta' Pawlu, mhux għax ma kienx jafhom. Imma mhux hekk dejjem taħseb li d-dnub kontra wieħed mill-10 kmandamenti, hekk konna nagħmlu u nagħlmu n-nies iqerru jifħjaslu fl-10 kmandamenti.
Le, jemma tkun l-sir ta' dnub, bad inti tkun l-sir ta' dak li hu falz. Ħankompli naqra. Min imut jinħeles mid-dnub. Mhux qed jitkellem fuq meta jitfinuna sitt piedi taħt l-art. Le, qed jitkellem fuq imut fil-mamudija. Min imut jinħeles mid-dnub. Għaliex ma jagħmlux dnubiet oħra dak li huma kontra xi kmandamenti u żgur li tibqa' tagħmilhom. Ma m'għadekx tħalli l-illużjoni u l-falsiżmu jaħkem fuqek. Jekk aħna metna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam il-mit mill-imwiet u ma jmutx aktar, il-mewt m'għadix taħkem aktar fuqu. U miet, u li miet, miet darba għal dejjem għad-dnub. U issa qed jgħix fik. Allu qed jgħid dak li qed jitkellem fuq Ġesu, qed jgħid dak jiġri lilek, dak il-nar tal-mamudija. Issa li qed jgħix għal Alla. Issa int qed tgħix għal Alla. Ma tiżbaljax, u mela ma tiżbaljax, kif jista' jkun ma tiżbaljax, mhux ovvja li tiġri dan, imma mhux tagħmel xi 20 sena tqatta' xarek. Le, ma tgħid ups, għaxxaq tarġgħid, aħfirni ma ngħid, nerġa' nibdew. Da sekk, u tibqa' miexi. Kemm tlaqna l-bot minn da. Għal Pawlu l-Mamudija kienet dan ir-rid li ngħaddu għall-esperjenza ġdida. L-ilma li jinżel fuq rasek, skużawna nitkellem hekk, l-ilma li jinżel fuq rasek ma jiggarantixxix li inti jagħmel din mixja. Użgur li qed baby, rux jagħmel baby. Inti jien meta jiġu l-mamudija dejjem ngħidulhom intom għal tagħmilu għamiltu għal mixja tal-mamudija għax le, mamudija x'taħadna. I l-esperjenza tal-mewt ta' dak kollu li hu falz fik dik hi l-mamudija. Għamilta? Għamilt din l-esperjenza tal-mewt tal-mewta tal-falsiżmu li hemm fik. Jekk tkun għexht hekk għal 40 sena, Umbagħad vera tifhimha din, jiġbek intu qed tifhmu għandek 40, għandek 50 u għandek 60, naf quddiemi għandu hekk l-età aktar minn tiegħi. U mbagħad tinħeles minn din mentalità, nassigurak li it feels like dying hi esperjenza reali tal-mewt, għax tħossok tmut jekk titlaq dak kollu li ilek tifhem fuqek innifsek għal 40 sena u 60 sena. Jekk tkun għext fl-ego tiegħek għal dak żmien kollu, it feels like dying meta vera tagħmel esperjenza ġdida tiegħek innifsek. U dak huwa l-mamudija. U dan u dak li jitkellem fuq San Pawl u dak li jrid nagħmlu San Pawl. Għalhekk juża dan il-lingwaġġ tal-mewt għax hekk tinħass l-esperjenza tagħna. Ħalli tkellmu ftit dwar l-ispirtu tajjeb. Prova naġġel, nispera x'għed naġġel iż-żejjed, prova nitkellem bil-konsonanti ċari, forsi qed nipprova nispara li fimtu jekk li morru arġaw araw isma' l-video arġa u f'muni aħjar. Ħa nitkellmu issa ftit dwar l-ispirtu. Tkellimna biżejjed dwar l-falz. Int fl-ispirtu meta int kollok hemm int, kollok hemm int mhux moħħok jew qalbek jew ruħek biss, meta int kollok hemm int maqut ma' Alla. U dak li Alla ħalaq fik. Da mhux xi ħaġa li tista' toħloqha int bl-imġiba tajba tiegħek. Right? Ħanibqa' ninsisti fuq dan. Ħafna jaħsbu hekk. Dan hu dejjem rigal illi rid dejjem jiġi ġust mill-qux. You just have to receive. Dan huwa rigal li titilqgħu. U dan jiġri meta int m'għandekx taqsam, int ma tindaħalx, żul min-nofs. Ħalli lil Alla joffri dan. U dan isir meta Nien m'għandekx kontroll minn tix minn fuq tirbaħ, ma ħafna drabi tkun minn taħt. Ġeralment hekk tiġi din l-esperjenza ta' m'għandekx kontroll. U jiġri dan din l-esperjenza vera ta' dan l-ispirtu. Meta Pawlu juża l-kelma spirtu, juża anke l-kelma grazzja bl-istess mod. Forsi l-kelma grazzja għandna ċans nifhmuha naqra iktar minn spirtu. Spirtu grazzja għal Pawlu jiżhom bl-istess mod. Huma motija u inti ma kellekx taqsam magħhom biss irċivejtu. Da sekk biex irċivejtu ma kellekx taqsam. Sempliċiment il-qajtu biss.
B'nidem fl-ispirtu għal San Paul, narġanajt, mux b'nidem għaddis jimxi fl-art bil-raġġiela, bil-aqal, ubbidjenti tal-knisja, rajt, tifmuni. Le. Fl-ispirtu għam attenti tħalli l-Alla jinvadik. Għazal kelma rawija. Tħalli l-Alla jinvadik. U b'mod stram, meta tirċivih, tiskopri li il-ġewwieni tiegħi u l-istess ġewwieni tiegħi. Paradossali da, paradoss. Meta tirċivih tħossok sħiħ reali. Tħossok dak li dejjem int. Dan hu dejjem jien u ma kont kważi ma kont nafqat speċi. Dejjem kont dal-ispiritu dejjem kien parti minni. Dan huwa in-nifs ta' Alla fik. Għalhekk meta tagħmel esperjenza ta' Alla f'ħajtek. Ma nafx minn minnkom għamel esperjenza vera intima ta' Alla. Tibki bikja sħiħa ta' sabiħa. Tibki tibkija sabiħa. Għax tiskopri minn int. Tiskopri s-sabiħ tiegħek. Tiskopri li int okej, da, ma milċej, imma okej. Ek, laqda ta' dan l-ispirtu tiegħek ma l-ispirtu ta' Alla. Meta jirreferi għal dan, Pawlu juża kelma partikolari, jew kliem partikolari, ma l-iktar kelma li juża hija adozzjoni. Konna parti mill-familja, ma konċ naf. Kont jien parti mill-familja. U ma konċ naf. Issa, jien eredi ta' dan kollu. Ma tagħmel xejn. Lif li meta tiskoprija, taf x'tagħmel tajt, wow, grazzi, dak biss tagħmel. Dan hu dak li jagħmel suppost jagħmel għasir tagħmel ir-reliġjon tagħna u l-fidi tagħna. Fera kbir. Dak li tagħmel suppost twassalna r-reliġjon u l-fidi, twassalna għal ferħ kbir. Trid biss tixtieqha? U l-aktar nies li jastu għalija, aktar faċilment. Ġeneralment huma dawk li huma mweġġa, fibżonn, fqar, dajfa, dawk li huma huma xejn. Il-Vanġelu tal-ħatlija dal il-beatitudnijiet, eċċetera. Jekk taħseb li hemm xi ħaġa, probabbli ma tasalx biex tirċivija. Pawlu jgħid ta' fuqha din. Nsibni nagħmel dak li marriċ. Għand intenzjoni nagħmel dak li hu tajjeb, imma mhux dejjem jirnexxieli. Anzi, bil-maqlub, nagħmel dak li marriċ. U mbagħad jgħid, min ser jeħlisni minn dan is-sarks? All right, issa tifhmu? Min ser jeħlisni minn dan il-jien żgħir fija baħnan jitqabad u għadu baqbu ta' uġew? Min se jeħlisni? Ġesu Kristu. Fi Kristu m'hemm mebda kundanna. Dikha tisma'wa meta taqraw l-ittra lir-Rumani. Fi Kristu m'hemm mebda kundanna. Jaqbes mal-ewwel, taraw? L-ewwel qed jitkellem minn ħajjesti minn dal-ġisem. U mill-ġisem jaqbes mal-ewwel għall-ispirtu. Fi Kristu jien liberu, jien ħieles. Kristu tani dal-ispirtu illi dil-mentalità illi qalatni minn tiddattu għalbla sens illi kont qed ngħix. M'hemmx mistħija għal dak li hemm. Hemm biss qawwa fid-djufija. Tifhmu dak il-diskors ta' Pawlu? Hemm biss qawwa fid-djufija. L-idea li l-ispirtu u l-ġisem huma kontra xulxin għall-ewra mhijiex l-idea ta' Pawlu fuq dan il-ġisem żgur li le. Fil-kitbi tiegħu Mbagħad tibda tinduna, għax kollha titkellmu fuq kemm kontradizzjonijiet, jibda jagħmel mixja u jitkellem. U mbagħad minnhom jibda jaqgħad illi dan l-ispirtu jaf jinkludi l-ġisem ukoll. Dan is-sarks mhuwiex ħażin u falz. U l-ispirtu m'għandux problema jaħdem miegħu. Imma ma ngħidilkom xi jgħid fl-ittra lir-Rumani hux diffiċli. Nisimaw dal-dissentenza tradotta bil-Malti.
kull ma mhux mill-konvenzjoni tal-fidi, kull ma mhux ġej mill-fidi, u d-nub, kull mhux ġej mill-fidi u d-nub. Mhux tikser l-10 kmandamenti d-nub, għal Pawlu, le. Kull ħaġa li mhijiex ġejja mill-fidi, mill-dal ispirtu, minn din il-ġenwinità fija, konvenzjoni tal-ispirtu. Għal Pawlu, il-fidi li tgħix fl-ispirtu. Dak li jint fil-verità. Falla, dak il-fidi għal Pawlu, mhux li temmen li jalla jeżisti, m'għandux jaqsam xi qas biss jiddiskuti għalhekk Pawlu, qas biss jgħidilhom minn moħħu, jiddiskuti xi ħaġa bħal dik. Le, il-fidi għal Pawlu huwa li inti tgħix fl-ispirtu, fil-verità. Dak li mhux fl-ispirtu, kollu d-nub. Pawlu, kollu d-nub. Mux t-għamil uffert xżina u t-għtol id-nis, mux dawk. Le, dak kollu li mux ġej fil-spirtu, huwa falz. U d-nub u għatejx fil-falsizmu. Id-nub u għama jirna xilik xtejx t-difull. Għarri, għalma mux dan id-nub sawa li jenti għandek f-moħħok li għati t-kellem fuq Pawlu. Imma d-nub li jindika li jenti minti xtejx t-difull fil-milja tijak. Int fl-spirtu, meta ta' waħda ħajtek hija miftuħa għall-stampa kbira ħafna. Mhux il-biċċa żgħira tiegħek, le għall-stampa kbira. Dan hu li tkun spiritwali ja San Pawl. Li tkun spiritwali u li tkun midneb. Għal San Pawl m'għandux jaqsam xejn ma' dak li aħna ngħidu llum. Spiritwali, tkun spiritwali? X'taħseb? Tkun midneb? X'qed taħseb? Le għal San Pawl li għandu x'jaqsam biss ma dak li qed nippruvaw ngħidu hawnhekk għalhekk ma nifhmuhx il-Pawlu. Tkun spiritwali jfisser li tkun persuna. Ħassek ma tifhmux sew dan ikollna ċans issa meta raġun niltaqgħu nibdew nispjegaw naqar iktar dan, imma tkun spiritwali tfisser tkun persuna illi tinkludi kollox u ma tiskludi xejn. Mhux faċli tifhem dan. L-ispirtu u għadak li m'għandux problema jinkludi l-iżbali kollha li għamilt. M'għandux xar fejn toqgħod tobbot li lek innifsek għax għamilt ħafna żbaljin, fadra kieku tkun taf, kemm jiġu li sejlu li hekk. M'għandekx għalhekk kif ħansimgħu l-ħadd li ġejsa. M'għandekx għal fejn tobbot l-għadu, m'għandekx għal fejn. Mhux diffiċli tobbot l-għadu, m'għandekx għal fejn tobbogħdu. Sempliċiment m'għandekx għal fejn. Issa taf illi tal-lim taqtar mill-izbali jiena nafsa, jiena nafta ċert, dik li naf vera jien, jiena taħra stura, tal-lim taqtar mill-izbali, mill-li tal-lim mit-tajib li għamil, xafna iktar, xafna isma iktar. Imma qed jgħidlek, la darba sa taf minn jint, toqgħodx taqaf l-affarijiet stupidi u baxxi, ħanqas minn dak li inti inti. Jgħidulhom lill-Galatin, bonuħ, tarġgħux morru lura l-liġi. Hekk jgħidulhom għall-liġi, dan għall-liġi qed jirreferi għal toqgħod tikkalkula l-affar, toqgħodx tarġa' tmur lura għall-liġi. Id-nub hu li tmur għal dawn l-affarijiet li jbaxxuk, jbaxxu dak li inti fi Kristu. Li jterfulek milli tara minn int fi Kristu. Dal-Ispirtu ġa fina. Ma minna xejn biex nakkwistawh. Ma taħdimx għalih. Dan u Alla li joħroq l-adam u jonfoħ fih. In-nifs ta' Alla fik li kien hemm mill-bidunet. U permezz ta' dan l-ispirtu għażiċ ħaġa oħra hawnhekk li jinnitlob. Jgħidha San Pawl ta' di sabiha. U dan l-ispirtu fija li jitlob. Għadu bħax fil-vojt. U għal ispirtu fija illi jitlob. Allura, il-talb mux jenne ċaħġa u għala jirrispondi. Imma u għalla illi jitlob fija. Mux vera għat maħsib maħek. Ix-xew għabis li titlob. Ija ġaħal ħidma tal-ispirtu tal-la. Jekk le. U għax. Inti mhix qed tħalli dan l-ispirtu jaħdem fik,
jekk qatt m'għandek da x-xewqa ġifieri, li inti b'xi mod ħonoqtu. L-Ispirtu tagħlaq fik jiltaqa' magħha. Ma xejn diffiċli da tajjeb. L-Ispirtu tagħlaq fija, biċċa mill-Ispirtu tagħlaq fija, li jiltaqa' mal-Alla kbir. Diskors void, diskors inkorrett kważi li qed ngħid, imma x'aġ ħaġa hekk. L-Ispirtu tagħlaq fik jiltaqa' ma' Alla u jagħmel isir ċirku sħiħ. Jiena qatt iċ-ċirku. Mhux Alla u jiena u huma niltaqgħu qatt, le isir ċirku sħiħ u jien niltaqa' ma' Alla. U inti trid biss ta' xi tagħmel tħalli dan iseħħ. Tgħid iva lill-Ispirtu fik biex ikun ħaġa waħda malla, biex inti tkun ħaġa waħda malla. Għalhekk sabbaw jgħid dan l-Ispirtu fik illi għajjad, abba, Alla missier. Dan l-Ispirtu fik jgħajjad hekk. L-Ispirtu dan l-Ispirtu għall-għajn tal-imħabba. Permezz tiegħu taf u tasal biex tħobb. U għallu tafu dal-lindu tal-Ispirtu Santu, isbta, sorry, dal-lindu tal-imħabba fil-Korintin, l-għu litra l-Korintin, kapitlu 13, smajni ħkem il-darba kultiċ, naħseb li morru nisimawħ. Din l-imħabba i diġa fik. U din ser tibqa tgħix sal-aħħar. Fl-aħħar mill-aħħar, mhux Alla huwa mħabba. Fl-aħħar mill-aħħar, inti mħabba. Tajjeb, fejn bda naħsbu hekk? Ġa diffiċli naħsbu li Alla huwa mħabba kultant. Naħseb ukoll ma naħsbu jien imħabba. Ebda ħseb fuqha. Ħanibda biex nikkonkludi. Meta tgħix fl-imħabba fl-Ispirtu, ma tistax tagħti kaswis aktar tal-affarijiet iż-żgħar. Ma tgħix fl-istamp, anzi, meta tgħix fl-istampa kbira, meta tgħix fl-istampa kbira, ma tibqax tgħix mill-istampa żgħira aktar, ma tistax tieħu bis-serjetà l-affarijiet insignifikanti aktar. Trid tiċċekkja inti fl-Ispirtu jew le, lejla. Trid dik tiċ-ċans. Jekk trid tkun taf u tiċċek jekk inti fl-Ispirtu jew le. Inti kienx fl-Ispirtu jew fil-ġisem appoġġjek. Saqs tieli lek innifsek. Kemm tieħu għalik? Ups. Dik biss nista' sir. Saqs tieli lek innifsek. Kemm nieħu għalija? Minn min nieħu għalija? Għaliex nieħu għalija? Fiex nieħu għalija? Saqsi, kemm tieħu għalik? Għax il-jien iż-żgħir fik jieħu għalih il-ħin kollu. Dal-ligo jieħu għalih il-ħin kollu, jqabbel il-ħin kollu, jgħir il-ħin kollu, jara l-oħrajn aħjar minnu u jinħaraq u dak huwa tgħix fil-ġisem, tgħix fis-sarx. Jekk tieħu għalik il-ħin kollu, għadek tgħix Tiħuali, u xinaqra tiħuali, u mela jgħati jgħajarni, nħuali jgħam, ma najt wara 5 sekondi najt, għalli għasra da, 5 sekondi, kamma. Mux 5 snin, jgħu 5 tiħim, għas 5 sijad. Dan jgħazzar fija, tkun taf tarak, dejjem rrit, dejjem għandu bżon xaħġa, għandu bżon xaħġa, dejjem insigur, qed iħarsu lejja. Qed iħobbuni biżejjed. Jiena importanti għalihom. Tgħu tibda mistoqsijiet jagħmel il-ġisem fik, is-sarks fik, iż-żgħir fik, iż-żgħir tiegħek. Qed iħarsu lejk, qed iħobbuk. Inti importanti għalihom. Dik dak il-mistoqsijietek. Hemm bżonn li tqaċċat barra minnek u tqaċċa dan barra minnek. Jistax isejħilha, San Pawl isejħilha, ħanuża terminu tiegħu xi sibuha tajjeb. Ċirkonċiżjoni spiritwali, ċirkonċiżjoni kienet il-mod kif tidħol fil-Ġudaiżmu, l-inizjazzjoni fil-Ġudaiżmu. Illi t-tifel ikollu jagħmel, li jkollu qaċċa biċċa żgħira l-pinis u dik kienet issir kif tidħol fir-reliġjoni Ġudija bil-ivi tornat. Hekk isse. U din isejħilha
circoncisione spirituale, trit acciaka il barra. San Paolo jiża ħafna li, għalhekk qed tgħidilkom. Tajjeb, u bħalma dan kien l-inizjazzjoni tal-Ġudaiżmu, issa dan se jaħlu mamudija. Tqaċċat minn ġo fik dak li hu falz. Tqaċċtu minnek. Tmewwet il-bniedem il-qadim fik. Dan u dak illi San Paolo jitkellem tam ċarfu u dan u dak illi San Paolo jiddiskrivi b'ħafna modi f'kważi f'kull ittra ma partikolarment tkellem il-Korintin hemm ukoll ta' vera mal-Galatin u r-Rumani. Araw xi waħda minnhom diġimma mhix faċli, right? Dox tgħid ma fimx kollox, żgur hemm x'ħadd ma jfaċ, ma importax. Imma bibda familjarizza issa li qed nitkellmu dwar dawn it-termini. Ibda familjarizza t-termini, jekk trid ma taqrajx kollha, aqbad il-parti fejn hemm it-titli, u t-titli jkunu titli bħal ġisem u l-spirtu, il-mewt tal-mamudija, sens tal-mamudija, fittex dak kollu fuq il-mamudija, fuq il-ġisem, fuq l-spirtu, fuq il-bniedem il-qadim u l-bniedem il-ġdid. U ifhimhom skont dak kollu li għadna llum f'din it-tok. Jalla titgħallem tgħix fl-ispirtu. Meta titgħallem tgħix fl-ispirtu xejn ma jkisrek. Taf tkun farħan. Taf tkun farħan. Alright, nispiċċa b'din. Meta titgħallem tgħix fl-ispirtu ma jkisrek xejn, anzi taf tgħix fil-ferħ. Ma jibqgħux aqqas ifixluk id-nubiet tiegħek stess u tibda tara l-frott tal-Ispirtu fik. Frott tal-Ispirtu Pawlu jsemmi tisa. Nafhom l-Ingliż, nipprova ntradixxi f'moħħi naqra, imħabba tara l-imħabba tikber. Love, ħanajdhom l-Ingliż tagħha tgħid. Love, joy, peace. Patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, u self-control. Imħabba, il-ferħ, il-paċi, paċenzja, tjubija, ħlewwa, fedeltà, gentilezza, li ħlewwa, forsi hemm kelma oħra fil-fatt. U kontroll. Tibda tarom ħirġin fik, meta qed tgħid, u dak mhux ħaġa qed tagħmel inti, dak mhux ħaġa l-Ispirtu qed jagħmel fik meta tħallih. Meta ma tibqax toqgħod tagħmel ħaġeb fuq ċuċati, illa rġajt rid dik il-pornografija rġejt waqgħet il-lejla, illa tilgħad il-kelma u f'Marelli kemm jien rġejt irrabjajt. Ma tibqaħraqx fuq dawn. Tinħaraq, tinħaraq fuq il-fatt illi inti għadek tiddependi minn dawn l-affarijiet biex ħossok tajjeb. Taħ, il-tinnara. U għallura, ma t-indura mandekx bżonnom biex ħossok tajjeb, ma t-għax t-rabja ma xaħat, ma t-għabix miak. Ma xum billi ma għabix miak, x-differenza għamil li li. Emma jek jimma rafx minn jien, jek għattabel mi, għat iġibni zero, għat iġibni xej, ħossna ħazin, u dar il-gowti għaj għat jinnara, u għallura n-rabja u najjat, jek mandekx xedda għata Danu. Allora, ejjew nitalmu nejxu fl-Ispirtu. F'din il-libertà sħiħa tal-Ispirtu. F'dan il-ferħ ta' dan il-ħiss. Biex inkunu verament nistgħu nissejħru ta' bil-ħaq insara. Persuni m'għamda. Naħseb għajjejt jiena. Ma xtaqt li ma nafx għaġġilt, skużawni, jekk għaġġilt. Provide, ma nafx nagħmel iktar ħajja minn hekk. Ma nafx hekk xi ħadd minnkom irid jgħid xi ħaġa u jikkummenta xi ħaġa u jissaqsi xi ħaġa. Joyce qalet leha jiena għamlet din l-esperjenza tal-laqgħa tagħha fiżika anzi mal-imħabba ta' Alla li bidlita. Joyce qed nogħost qed tgħid and I did say wow. Dak li kull ma tagħmel. Għad niġri, tajt, nagħmel xejn, ma ħaqnix. Ma Alla għamel kollox, wow. Il-kemmu kbir Alla, il-kemmu mħabba. Dak li tagħmel. Proprju dak li tagħmel. Ma nafx xi ħadd irid isaqsi xi ħaġa fil-kom xi żejjed. Ovvjament ma ħniex insolvu l-problemi kollha tal-problemi li jippreżenta Pawlu tal-mentalità sħiħa li jippreżenta Pawlu
għatem ħafna affarijiet anke minn dak li qed ngħidli għad irrid jiena stess nipprova aktar nifhem aktar ngħixu għadni qed nikber ta' jiena tbaqali ħafna x'nikber. Allura ma nafx tidu saqsu xi ħaġa x'tlaqatkom xi ħaġa tirrepetu xi ħaġa milli għadna, please feel free u għamluha. Hello, Father Karn. Tony. Kien tajlu, kien tomblu rosa, bil-maqlu. Kem kien riflessjoniet li tajtna xna modu. Nħossuna fortunati li dan il-għdaw il-ħsibijiet li qsamt maħna ek ġili ġejna ekros taħħom ġifiri ek dawn il-ħsibijiet li qsamt maħna l-lum. Imma il-mod kif prezentajtom ek mill-spirtu ta' Pawlu kienet ħaġa ġdida ek għalija ngħid għalija kelli kienet aħbar ġdida li Pawlu kien kellu diġà din l-iskoperta kien ġa skopra minn daqshekk żmien ilu dak li Alla żera fih u pprova jgħaddiħlilna. Dik waħda mill-kummenti. U it-tieni waħda hija li hekk dan il-homework għandek li jew it-test li tajtna fl-aħħar tal-dawn il-ħsibijiet meta tinna iċċekkja ftit miegħek innifsek. U għara kam tuħu għalik. U tajtna test verament ġifiri to the point ġifiri. Mort. Maħiex fija, maħiex fija. Paolo. Ekko, komment għattej dinnax għallinna Paolo. Imma ġifiri huwa test illi nħossu anke dak il-diskors jitkellem dwar l-ego u dwar dak li hu fals. Vera, kemm il-verità illi meta tinduna ġifieri tirrealizza li jeżisti dal-falzu tibda taħdem fuqu vera ssir bidla. Vera ssir bidla. Grazzi ta' daw il-ħsibiet li qsamt magħna. Thank you, Tony. Fuq l-ewwel kumment tiegħek ngħid kemm fuq Pawlu ġeni, vera ġeni. Ġeni għandek raġun. Pawlu huwa ġeni. And it is Illum, Paolo qed jitkellem fuq dak l-lum insejħulu a good psychology. Good psychology kif inħares tgħid, nnifsi, eċetera. Ella l f'dak iż-żmien għadu m'hemm xejn u jpoġġieħ jpoġġieħ fuq livell vera enormi, ġifieri tal-għaġeb, vera tal-għaġeb. Waħsbu fuq dik il-mistoqsija ta' vera, waħsbu. Lawrence beda jikteb u mhux qed jieqaf u qisu. Illa. Mela, ħana għal xiex għet jajt l-għor, nisamak t-tajje. L-ewel għal, ħan biddel ftit il-sujġet, tu nikwota l-Korintin, l-ewel kapitlu, vers 11. Nitlobhom kfut biex tkunu taqblu f-kliemkom u ma jkunx hemm firdiet fostkom, kunu maqudin, ħsib wieħed u fehma waħda. Inħoss li Pawlu qed jitlob l-impossibbli. Il-Kristjaneżmu hu mfarrak f'ħafna knejjes u ta' demonozzjonijiet differenti b'femijiet differenti. Faċli għall-Knisja Kattolika biex titlob faċli għall-Knisja Kattolika biex titlob lil ħadd ieħor jimxi warajha f'isem l-unità. Però dan mhux possibbli. Pawlu innifsu ġab firda permezz ta' tagħlim li kien differenti mit-traduzzjonijiet. Issa kif qed jippretendi l-għadda? Jekk ħanajlek din Lorenz, kif naħsibha jiena ovvjament. Aħna vintajna ħafna idejati differenti għax vintajna mentalitajiet differenti li ffurmaw knisja. Sorry, ekku, li ffurmaw, sorry, biex knisja, li ffurmaw religjon. Illum qed nagħmlu skoperta sabiħa, illum qed ngħid dal-aħħar ftit snin, qed nagħmlu skoperta sabiħa. Daqqa waħda hemm min ma jibqax interessaħ fid-dettalji tar-reliġjon, imma jmur għal dak li huwa dak li qed insejħulu l-ispiritwalità profonda vera. Li hi ta' Pawlu u li hi tal-Buddiżmu u li hi tal-Sufiżmu mill-Iżlam.
li ta' nis il-ma kultantanka għatej. Għawada bdejna niskopru illi dawn il-nis qed jaqblu bejnietom fuq idejat profondi. U qed kważi kważi qed tinħoloq ikun radikolu sejħi la reliġjon ġdida, għax darġgħu naqgħaċċajt kif naġgħu noħolqu reliġjon oħra, imma qed tinħoloq sens ta' mentalità ta' għaqda fejn qed nindunaw li jiena l-Buddisti l-Musulmani u xi għatej. U ovvjament nsara u kattoliċi u protestanti eċetera illi ma qodux jaħlu maċċuċati ta' reliġjon tagħna imma jinħelsu minn dan kollu u jmollu għal dak li hu vera profond jindunaw qed nindunaw illi aħna fehma waħda ħsieb wieħed. Qed niskopruhom dal-aħħar. Ngħidha jien m'għandix esperjenza kbira jien. Kelli xi ftit esperjenzi hekk anke ma. Ma' Sufis, il-Pakistan. Imma ħafna nies qed iltaqgħu bħal sabinietom. Qed jsejħula The Emerging Church. Mhux qed jivvintaw reġjon ġdida, right? Mhux bess ibhom jgħidu li tlaqt il-Kattoliċiżmu biex titfa' fl-Emerging Church, li xejn minn dan. But you will stay where you are. Probably dak li jipprova jagħmel Ġesu Kristu. Ma rridx jivvinta reġjon ġdida, ir-reliġjon ma tgħinx. Li tgħin huwa l-mentalità ġdida. Tal-spiritualità ta' Kristu u l-spiritualità ta' San Pawl. U ġveri l-lum qed nindunaw li anke hemm għatiji li għandhom fehma waħda magħna. Ma mhux hu l-fehma ta' trid tidħol hekk u trid titgħammed biex tkun parti minn il-Knisja u trid toqgħod attent u dar taħat tmur l-quddies u trid mhux dawk xejn ma jitpruvjom, imma dak kollu li hu let me call it again good psychology. That liberates you totalment. Lorenzo kompli għajt, ma nafxie kux bizzet, Lorenzo, ma dak li fakkarti kifattek, għandek raġun, dak li għed, għax vera, għax naqdu bejnietna, jek għadu għaw nġildu fuq il-punt għana ħjar minn punti għak, ma għarifti għamu għad. Emmek nindunaw li l-punti għaj u għatajjeb u ħazin, u l-punti għak u għatajjeb u ħazin, emmek xaħġ ikbar minn tal-punti għal punti għak. Fejn il-punti għaj u l-punti għak, jinaqdu bejnietom. Jo fejem xaħġa, dak li għat li li xur l-spirtu, illi jinkludina t-nejn. Mux jissaparana t-nejn u jifridna u jiskludina t-nejn. Le, għattikom l-spirtu jinkludi kollox. Dak li għad nitkellem fuq jien, jew Paolo, għad nitkellem fuq Paolo, dak l-spirtu li jinkludi kollox u ma jiskludi l-ħadd. Għazgula ħaġa waħda, u fema waħda. Ma mux kif ta' raġuna jina r-rar ta' raġuna għanti, ma minna 5 snin fl-istess klassi jina għanti, u ma jfessiex li n-raġunaw l-istess ħaġa, x'ni n-raġunaw l-istess ħaġa. Għanna fl-klassi fl-imkien ta' raġuna. U bat l-għarri s-kop li għajtek. Jina minn li jem bis zewċ għasbit. Jow inħadnu ħafna kompromessi biex ta' parsi ma' u din fil-ħsib, jow inkella naċċettaw il-fat li il-Kristjani ta' denominazzjoni differenti għandhom ħsibijiet differenti. Jew illi m'għandix għalfejn nagħmlu kompromessi u ma nafx għalfejn nħarsu biss lejn il-differenzi ta' bejnietna, imma naraw dak li għadna, nħobbu ngħidu għad il-kelma, imma mmorru lil hinn. L-idea tiegħi li differenti plus l-idea tiegħek li differenti. They are not equal to two different ideas. So 1 + 1, it's not 2. But 1 + 1 might be 200, 350, 7,225. Għax fil, impoġu għu fl-imkiem minn għamna għodin ġildu fuq għom, nindunaw li għem xaħġi gbar minn għek, izbar minn għek. U dik ma kiex għet inkluza minn 1 u 2 li semmejt għetti, Lorenz, ma nafxie kux għetti fimni jissa. Kompli l-għas għet jgħajt għabel mħot għet tajdajn jena, nħoss li l-unità fil-ħsieb kif xtaqa Pawlu ibis kolma illi tista li ma tista għat isseħ. Kultant naħseb li Kristu kien jasal biex jaċċetta li ma nkunux ħsieb wieħed u fehma waħda. Ġesu Kristu ta' iktar minn hekk, ħa nkunu aħna ħaġa waħda. Ma mhux il-fehma tiegħi kif jaraw dawn l-għajnejn. U kaf jaraw lejnin tijak. Mux dak li dungunu naqblu. Imma ħna qalb wahda, ħaġa wahda. Unita
ġesu Kristu ħalli huma jkunu ħaġa dik l-ruku tal-balija. The climax of Christianity is oneness. The climax of all religion is oneness. That's all. So that is the aim of spirituality. Oneness. Mbagħad kwotajt il-San Ġwan li jgħid għandna wkoll ngħidx li mhumiex minn dan il-maqjel u li huma wkoll jidħlu poġġejt biċċa żgħira x'bin, biex mi jaka hawnhekk, inti poġġejt biċċa żgħira. U jistgħu jidħlu joħorġu x'kien iridu. Fejn qatt qaltilna l-Knisja tista' tidħol toħra x'kien trid. U l-kelma maqjel hija translation żbaljata. Because dil-kelma maqjel, ovvjament użaw maqjel għax kien hemm in-nagħaġ msejjin. U kien hemm kelma li ma kienux jafu jitraduxu għall-bidu, imma dik il-kelma tiddeskrivi l-boundary wall ta' tempju. U dan u t-tempju fejn hemm il-preżenza ta' Alla. Jiġri dawn jidħlu fil-preżenza ta' Alla. Mela l-kelma maqjel huwa fejn hemm preżenti Alla. U għandi oħrajn li wkoll għandhom jidħlu f'din il-preżenza. U jistgħu jidħlu u joħorġu. U jien u għalbib ta' din ta' dan il-maqjel għax il-mentalità tiegħi biss taqgħu fuq dan il-livell. Iġibku fuq dan il-livell. Nice li għadli lil-Pawlu San Ġwan, kapaċi ta' ħafna Pawlu San Ġwan. Ma sinottiċi jisiba diffiċli. Imma ma San Ġwan, għax San Ġwan ovvjament kiteb ħafna wara San Pawl, is-sinottiċi għarqabe ovvjament, San Ġwan u Pawlu s-sib li testa għandhom lingwaġġ differenti ma l-istess mentalità u l-istess ħsib. Grazie Lawrence, grazie ħafna. Bernadette, Father, imma mhix parti mill-umanità tal-bniedem. Mhix naħseb mistoqs jew ekku. Mhix parti mill-umanità tal-bniedem illi jħoss weġat u emozzjonijiet bħalli wieħed naħseb qed tgħid jieħu għalih. Dawn l-emozzjonijiet fihom infushom jistgħu ikabruk le. Iżgur, kollox ikabrek hemm. L-ikbar ħaġa li kabritni jiena u għad-nub tiegħi. U skandlu, għan skandalizzakom. Et najt erezija, kħeċċuni mill-Knisja Kattolika fil-każ. Imma jien id-dnub tiegħi kabbarni ta' vera. U niftaħal id-dnub li dnibt. Għax permezz ta' dnub, navvera x'in il-qawwa ta' Alla, navvera x'in il-ħnina ta' Alla. Kieku ma għamilx ebda dnub. Maqqas kelli li x'kien idea u waqqas għandi bżonn ta' ebda ħlewwa mingħand il-Missier xi. Mhux ovvja jaċċettani, m'għandix bżonn il-ħnina tiegħu u m'għandix bżonn l-aċċettazzjoni tiegħu għax xi tajjeb. Imma xina ħażin u xorta nħossni aċċettat maħbub minnu il-puxa kemm tgħallimt. U allura iva ta' għandek raġun, Bernadette. Imma ekku tibqax imkaxkra biha din. Titħossa, jekk ħatajjarni u tajli it-tfali u tijab miħaj. Ma xod, jem zmin nasib xod ħafna nizar xod niħu għalija u kol, n-profa, n-tkajfu xaħġa xod niħu għalija. Jojdu għaw, nanu, għaw, zaħiru, zaħiru xieħ, s-sajdu li, zaħiru xieħ. Fini tappu, għalma doffi xie dit-name. Kienem zmin xod niħu għalija, naħseb, naħseb, u l-lum n-ċajta fuqa, imma, s-sakem għamilt il-mixja tal-spirtu, ħat zmin, mela, le, imma trid tagħmilha din mixja, mhux tibqa' hemm f'daw l-emozzjonijiet, mhux oħna mhux ovvja, mhux ovvja, le mhux ovvja ikber. Qed naqbel miegħek u m'iniex naqbel fis-saskin. Mhux ovvja, le mhux parti minnhom, hi parti mill-umanità li titkabbara, li titinħares minna, li tittimxi lil hemm minna. Ma tix tibqa' fiha hekk. Tiħu għalik u jgħet let sekondi, all right, u mela lew tajt, bat titħadda ħat għajdu, all right, siħbi, għax jitfik skyscraper, għajdu għam tfali l-lum. Għana għadna bat maħħom xil għarra ħara. U jgħu bat iktar jgħabdu miħej, għax kull-jum jgħabdu miħej fuq, kull-jum. Thanks, Lawrence, u għal. Għajjajt, għajjajt. Għandek. Il-shift biex għajjajt. Komplu, ta' komplu. Biznas s-sijas jow ta' ma' kom ta' f'u għallem naħseb li. Forse għana mel-kumen zaħi, fader, naħseb.
mill-toks kolla li għamiltina naħseb il-lum kienet vera cherry on the cake anka mill-previous courses iġifiri. Din l-esperienza li jett jinfrikastiet it took years iġifiri ma tistax tgħid li wasalt imma tara d-differenzi meta issaqsi dawk il-questions illi kien nifsek bej il-before u after. U anka tbatija ċertu esperjenzi li tgħaddi minnhom, issa jew ħatibqa' moħħal u qottejt kemm jiena miskien jew tipprova tikber minnhom. U mbagħad once li tikber l-esperjenza li tuq u kif taffronta l-ħajja, u anka forsi l-ġid li tista' tagħmel inti ta' madwarek għax anke jekk inti tinbidel awtomatikament, jekk ħad tkun iktar pożittiv minn l-ora li ħad ħalli fuq il-post tax-xogħol fil-familja ħad tkun żgur għall-aħjar. U dik xi ħaġa eżatt inti jekk il-qatta eżatt. U ħaġa oħra li assoċjajt il-reliġjon tagħna ma' good psychology. U tell me what's the difference. Jien għandi kollega ta' fuq il-post tax-xogħol li jiddefinixxi lilu nnifsu bħala agnostiku mhu ma jemminx u dan. U kieku taf kemm nieħdu gost nitkellmu ma' xulxin fuq il-lifestyle kif wieħed għandu jgħix. U anka jidħol ħafna f'affarijiet ta' kozmo hekk u jgħidli imma xi ħaġa li hija sopra naturali qawwa kbira teżisti. U ovvjament ma jemminx falla. Imma eżempju ġieli daħal f'Knisja just to be in peace with himself u joqgħod jagħmel naqra meditation. Jiġifieri mingħajr ma nippruvaw noqogħdu nikkonvinċu xulxin, wasalna l-punt li ngħidu eħe kif qed inti. We are so similar in our differences. Yeah, it's true. Ekku vera, ma da' xej diffiċli biex tippreżenta. I mean, wara tok bħal din ta' ma sabdejt waqt titraw lili għax jiena nitkellem ma' differenti minn xi oħrajn, ovvjament, issa drajtuni wkoll, allura tistgħu ma' dil-mixja tittamilha u tiktamilha bil-mod u tibqa' tagħmilha kontinwament, ħadd minnha ma jista' jgħid li wasal, imma eħe tagħmel differenza meta tibda tasal għaliha. U tkun sabiħ, rittaj ċaħġa mnħin għattu il-bidu, imma sejta, ħad għost nisimma bimma. But it's good, it's true. Thank you very much, Dan. Thank you, Hafna. Tajjeb, bi, proset, mnħax ħad zuħa ċaħtiħor, kommenta ċaħxej zaħir, ma, it was a pleasure nipprepara daw da maħna ġeġi, ta' daw sibtom minn xibtienu minn posti doħrajn, ġifiri, mux għed nitkellem dwar u dini għal l-invenzjoni di għaj, ta' ġifiri, so imbarr hemm ħafna nies teoloġi, saċerdoti, nies kbar fl-ispirtu illi qed jitkellmu fuq dan livell, imma ma mhux kulħadd jitkellem fuq dan livell. U allura jekk inti wasalt f'dan livell u tmur għandek xi ħadd jista' jkun saċerdot u ma jitkellmx fuq dan livell, għaj dan qed saċerdot mhux għalija. Dan mhux ma jistax ikun itini direzzjoni spiritwali għaliex ma wasalxaw. Dispeċi li mhix supervja jien aħjar minnu, mhix hekk, imma tista' Teresa ta' Avila qed tgħid l-iktar persuna li se tagħmel ħsara huwa d-direttur spiritwali. U kellha raġun għax kieq titkellem fuq din ħaġa. Allura mhux kull persuna hija fuq livell ta' dan li qed nitkellmu ta' San Pawl, u anke aħna m'aħniex diġà hemm kif qatt inti dejjem, m'aħniex diġà hemm li ħabba għandna x'naħdmu, imma kif tibda tagħmel din mixja. You never return back. You never go back. U tiġi taqgħu tqum jekk ikun hemm xi ħadd li jgħidlek inti eretika u inti m'intix tajba u inti tlaqt ir-reliġjon u inti iktar ħażina minn qos jinteressak. Ma jinteressak xejn għax taf bil-ħelsien bl-esperjenza kbira ta' dan l-ispirtu li hemm fik ħieles illi kulħadd għandu l-esperjenza anke nagħti għandhom jesperjenzaw dan l-ispirtu ta' freedom illi jeżisti deep down within them. The deepest me is God. They may not say God, they may use different words, but the deepest you is God. L-ispirtu tal-la fina. And we need to just discover it. Hemm min jaf u hemm min ma jafx. Min jafx jgħix u jiġi għaw jqum, għanużad il-terminu, jiġi għaw jqum għall-affarijiet l-oħra bla sens ta' daba dwarhom inkluż kif iħarsu lejja, minn ma jafx għadu maqbut f'dan is-saks tal-ġisem li jiddependi minn kollox u jħossu ħażin fuq kollox u vera miskin, u vera miskin. Nawguralkom ixja kbira. Ippruvaw sa meta raġun iltaqgħu issa baqa' ħafna
Iprovaw aqraw ftitek għaxej San Pawl. Xi waħda minn ta' San Pawl kbira tajba, qed ngħidek Galatini jew forsi Rumani li jgħilaq xi iktar diffiċli wkoll. Meta ħajkun il-kors nafżawkom kien hemm xi ġadat li ġaħsibna l-erba' ġimgħat wara xulxin. Imma niftakarhomx ta' ma Joyce issa. Joyce issa tajdilkom. Mill-erba' ta' Marzu ħanibdew. L-erba' korsiħor mhux tiegħi, sorry. Mela fl-erba' ta' Marzu ħajkun hemm korsiħor, mhux jien. Erba ta' Marzu ħajibda kors ieħor. Joyce issa tibdaq tibatilkom id-dettalji, eċetera, ta' dan. Kun bad naġgħu nitkellmu fuq. Jiena baqgħu ħafna x'ngħidilkom. Mhux ħanħallitkom bikwieti, sakemm immut ħandejjaqkom ħanger fixkom u nittama ninkabbarkom fi Krist. God bless you. Good night, Vena. Grazie, thank you. Grazie, Hafner.